Merħba, illum qegħdin hawn Fels Gourmet Kitchen. Ħanamlu salamun frisk. Fuq is-salamun ħanitkellmu iżjed tard rigward hux tan-Norveġja u tal-Iskozja. Hemm ħafna varjazzjoni. Tadam organiku, tew, aġin, għandna ż-żejt tal-ħabib tagħna Manuel li daqt kif inkun naf li ħajkollu ż-żejt ngħidilkom. Sadattant hawn għandna borma bil-misħuna għaddejja u ħanibdew insajna. Mela kif għattilkom kont qed nitkellem fuq il-salamun, oqgħodu attenti ħafna x'tixtru. Hawn min qed jgħid li qed ibih is-salamun frisk u ma jkun frisk xejn. Qed intih qatas sa ngħidilkom għal xiex. Ħanagħmel naqra żejt ta' żebbuġa ta' Manuel. Mela, oqgħodu attenti x'salamun tixtru. S-salamun huwa tajjeb ħafna. Biss oqgħodu attenti għax hawn min qed ibih is-salamun farmed tan-Norveġja bħala frisk. Jiena li naf żgura u ġiex tiħwienet li jbieħħuh Rodni tal-Mosta jibih salamun frisk u hemm ħanut ieħor il-Mellieħa. Qed ngħid hekk biex toqgħodu attenti dejjem x'tixtru bħala prodotti. Sakemm qed jisħon iż-żejt, saħan qed jisħon l-ilma l-misħun, ejja ħalli tfgħu l-aġin. Jiena nuża brown u integrale ħafna drabi. L-ilma saħan sew iż-żejt ukoll. Mela hekk għandna s-salamun għaddej, għandna l-aġin qed jagħli dejjem toħ taħwida. Kif jibda taraw li l-salamun qed isir, ħawadbulu it-tew miegħu, qed inwadbu sħiħ issa tkunu tafu għalfejn. Naqra bżaru u mel. Frattant qed inqattaw it-tadam organiku. Qed nagħmel enfasi fuq l-organik għax ftakru il-bex mhux tajjeb għas-saħħa. Issa qattajna t-tadam, il-tew beda jieħu l-kulur, nippruvaw niskrejpjaw dak is-salamun ħalli u oqgħodu attenti sa kif nistgħu is-tadam. Min isegwi l-paġna tagħna jaf li dil-ġimgħa kelli ħafna ħabaq u li għamilt dal-ħabaq għamiltu biż-żejt biex inkun nista' nitfgħu mat-tisjir. Mela. Sajru fuq nar medju ħafna. U żajda aħna bil-Malti. Joqtu t-titima. Nawdu l-qarrum, l-aġin kważi lest.
Issa wasal il-ħin li ntella biċċa mill-ħuta u ħantella sitta damiet. Il-dal niprovaw niskrejpjaw għal kemm jista' jkun. Issa nitfu naqra s-salamun u araw għalfej ħallejt it-tehm sħiħ nitfaw kollox. Issa hekk għandna s-salamun u t-tadam u t-tehm. Għana xejdula bil-Malti liquidized frullat korreġuni ta' għax id-din namluħ bil-Malti għax xaħat mux xaħat ftit mis-segweċi tagħna għalunna biex nibdew namluħ bil-Malti u qed nisma' minnhom u to be honest ħanamlu il-subtitles bl-Ingliż. Issa l-aġin lest u nibdew nwadbu fil-da. Billi jitla l-ilma ma fija xejn għax probabbilment ikollna nżidu kuċċarun jew tnejn nisħum issa bħalma taraw l-aġinu b'salsa qed jitħawdu. Ħanoħroġ platfont, ħanagħmel intom ikkalkulaw qisu ġiex kuċċaruni portion ta' plus minus 100 grams. Issa. Tadam. U kina sanna l-fejs ikkina. U għanna il-qtati saw għanna erba għandhom ġuħ spjetat ukoll bħali u dan huwa l-platt tal-lum. Salamun blaġin u t-tadam.